Il-ġrajja tal-Vanġelu tal-mara li nqabdet fl-adulterju x'għandha x'taqsam mar-renju tal-Alla? Fil-jien tas-soltu tagħna hemm xi elementi tajbin u sbieħ u oħrajn mhumiex. Iżda t-triq lejn ir-renju tal-Alla twassal lil mill-jien tas-soltu tagħna u tasal sal-Ispirtu tal-Alla fina. Ejja nħarsu lejn uħud minn dawn it-tendenzi li hemm fil-jien tas-soltu tagħna li huma rilevanti għal din il-ġrajja tal-Vanġelu. Imrar u ħruxa, stmerrija ta' ħaddieħor, speċjalment dawk li naħseb li ma jixbħunix. Xewqa għal rebħ trionfali u vendigattiv. Attitudni ostili. Xewqa illi impatti. Aggressjoni. Ejra, pereżempju, ejra għal pjaċiri ta' ħaddieħor, anki pjaċiri mhux tajbin. Dawn il-fatturi koroħ kollha fil-jien tas-soltu tagħna iwassluna biex nieħdu sodisfazzjon meta niġġudikaw jew nikkundannaw jew nikkastigaw lil xi ħadd. Aha, iżda fil-jien tas-soltu tagħna hemm ukoll it-tendenza għal vanità jew għal gburija bija nnifsi, kemm ukoll il-bżonn li jiena dejjem ikolli raġun. Allura minħabba f'hekk inkun irrid naħbi it-tendenzi koroħ ta' ġofija billi ninsa id-difetti tiegħi stess u billi nuża xi skuża illi tidher tas-sewwa, anke xi skuża morali biex niġġustifika l-attitudni tiegħi. Irridu l-ġustizzja, hekk għandu jkun skont il-liġi, ħaġruha. Ipokrizija bħal din katnazz ieħor li jaqfilna ġewwa il-jien tagħna tas-soltu, maqtuħ waħdu. Dan għaliex l-ipokrizija tagħmina biex aħna stess ma narawx x'qed jiġri ġewwa dak il-jien. Jekk nibqgħu għomja u ma nieħdux drawwa li nagħtu każ ta' dawn il-fatturi, kif qatt se nkunu nistgħu nieħdu pass il barra mill-jien tas-soltu u nħarsu leħ b'għarfien ċar, mod li nkunu aware. Din probabbilment hija raġuni għax Ġesu jattakka l-ipokrizija, hija mostru illi jimblokka t-triq lejn ir-renju tal-Alla fina. U jekk qatt ma noħorġu pass il barra mill-jien tas-soltu u ma noħorġux ġo dik iż-żona ħimda, sigrita, divina fil-fond ta' qalbna, kif qatt se nkunu nistgħu niftħu l-bieb ta' dak it-tabernaklu li qiegħed hemm fejn jammar Alla. Ġewwa l-ħabs ngħixu maqtugħin weħedna. Iżda barra minn dak il-ħabs għandna il-wegħda ta' Ġesu u ara jiena magħkom dejjem sal-aħħar taż-żmien. Ġesu qalilna illi jeħtieġ inċedu il-jien tas-soltu, nħorġu l-barra miċ-ċellula tal-ħabs mimlija skużi, kundanni ta' ħaddieħor, ipokrizziji u ħsieb kontinwu dwari innifsi. Itlef ħajtek għalija, għalinna sabiex issalva. Saħansitra għalinna kif nagħmlu biex naslu semmek. Hawn huma l-istruzzjonijiet tiegħu li jmorru lil mill-ħsieb. Għalinna wkoll biex ma noqogħdux inlabalbu b'ħafna kliem. Iżda int meta titlob, idħol fil-kamra tiegħek ta' ġewwa, għalaq il-bieb warajk u itlob lil missierek li hu fil-moħbi u missierek li jara dak li hu fil-moħbi irodlok hu.